jitilfu l-fiduċja f'pajjiżna. Xogħol għal żgħażagħ li sfortunatament anki f'pajjiżna qed jaqgħu vittma tad-droga f'pajjiżna. Xogħol għaż-żgħażagħ tagħna li ma jistgħux jaraw futur sabiħ għalihom u għall-familji tagħhom u għall-pajjiżna. U jekk m'hawnx xogħol għaż-żgħażagħ għal min irid jaħdem f'pajjiżna, irridu nsaqsu għaliex. Meta tkellem nhar il-ġimgħa għallhom, irridu nagħmlu s-sagrifiċċji biex inġibu x-xogħol. Kif qal Guido qabli l-ewwel sagrifiċċju, jekk jista' jissejjaħ sagrifiċċju għax jingħidlu dover, id-dover hu li jwarbu huma. U għaliex? Għaliex? Għaliex irridu nifhmu għaliex? Araw x'ġara f'pajjiżna. Għalihom jispjegaw kollox, għandna l-qad f'pajjiżna għax fid-dinja jgħidulna madwarna kullum kien hemm ir-reċessjoni. Din l-iskuża li jġibu. Ir-reċessjoni ila fid-dinja u l-pajjiżi bdew qumu joħorġu minnha. X'ġara f'pajjiżna mill-1981 law? Fl-aħħar tas-sena 1981 in-numru ta' nies jirreġistraw għax-xogħol kien 5,000. Is-sena ta' wara 1982 qabeż għal 10,400. Is-sena ta' wara 1983 li tafu kienu laqmuha is-sena tal-impjiegi spiċċat bl-istess numru ta' nies jirreġistraw għax-xogħol. Is-sena li għaddiet 1984 is-sena nsejċ għalula tal-qawsalla mdilun. Is-sena tal-qawsalla u semmewa tal-qawsalla x'għadu l-maltemp għadda ġej il-Bnazzi u l-Bnazzi hu l-numru ta' nies jirreġistraw għax-xogħol fl-aħħar tas-sena li għaddiet kien iktar mis-sena ta' qabel u iktar mis-sena ta' qabilha. Spiċċajna s-sena li għaddiet bi kważi 10,500 jirreġistraw għax-xogħol. Imma tajjeb li nibqgħu ngħidu illi n-numru ta' nies li qed ifittxu x-xogħol huwa ħafna ikbar minn hekk. Nibqgħu ngħidu biex kulħadd jifhem kemm kbira il-problema ta' nuqqas ta' xogħol f'pajjiżna. Skont il-pjan ta' 5 snin li jispiċċa f'Diċembru ta' dis-sena, in-numru ta' nies f'Malta kapaċi jaħdmu, lesti jaħdmu, li suppost morru jaħdmu, suppost li jkun 133,000. In-numru ta' nies jaħdmu f'pajjiżna huwa ta' 111,000. Mela għad hemm 22,000 illi kieku għaw fejn jaħdmu, lest li jaħdmu. U da mhux qed ngħidu jien, dan huwa l-pjan ta' żvilupp illi għamlu huma għal pajjiżna. U allura intom hawn quddiemi l-poplu Malti għandu jistaqsi għaliex il-qgħad flok naqas kif qalulna li se jagħmel baqa' jikber anki s-sena illi għaddiet. U r-raġunijiet nafuhom: politika żbaljata, politika żbaljata għax flok inċentivi biex irsir l-investiment f'pajjiżna iktar saru diz-inċentivi. Mhux biss l-affarijiet li semmejt ta' politika żbaljata kien hemm, affarijiet oħra wkoll. L-investiment jiġi meta hemm il-fiduċja, meta wieħed iserraħ rasu illi l-investiment li jkun hemm huwa sejjer b'ebda mod isofri minn xi deċiżjoni tal-gvern tal-ġurnata. U nafu daw kif qabdu bidlu l-liġijiet minnhom għal-għada. Nafu kif bidlu l-liġijiet biex xi lukanda kienet f'diffikultajiet, daw spiċċaw biex ħaduha biex bijawha suppost bil-qorti u spiċċat fidejn direttament jew indirettament fidejn il-gvern. Ma tistax int tagħmel daw l-affarijiet biddel il-liġijiet billum għal-għada u mbagħad tgħid l-investiment mhux ġej. U mbagħad ikollok il-witch tgħid minn fuq l-investiment mhux ġej imħabba l-oppożizzjoni. Nuqqas ta' politika serja. Daw moħħhom fil-proġett il-kbar. Fid-dinja kollha hu kriżi tat-tarzzjari u daw x'jagħmlu? Jonfqu l-miljuni tal-liri biex nibnu dokjar ieħor biex nibnu l-vapuri.
jalla jirrexxienna l-ibnu l-vapuri. Imma ċertament qatma jistaħatma jista' jgħid li hija deċiżjoni għalija illi fi kriżi bħal di tonfoq il-miljuni biex tibni tarzna oħra. Meta t-tarzna tagħna l-ikbar industrija ta' pajjiżna għaddejja minn diffikultajiet kbar. Jalla ma tibqax imma hu dmir tagħna li ngħidulhom ċerti affarijiet. Pereżempju, ġiet f'idejja proprju dal-ġranet ittra li d-data tagħha hija 20 ta' frar ta' dis-sena. Ittra mid-direttur tas-servizzi soċjali lill-Ministru tal-Finanzi u Dwana. Fl-ittra jingħad illi it-tarzna għandhom jagħtu tal-bolla tan-National Insurance 1,575,000 lira. Jgħidu wkoll li jekk ma daw tot issem li joħroġ il-gvern għall-istess ħaddiema tat-tarzna hemm arretrati ta' 2,362,000 lira f'bolli tal-ħaddiema tat-tarzna li għadhom ma tħallsux u suppost li tħallsu. Turi kemm is-sitwazzjoni anki fit-tarzna mhijiex tajba. Immanki hawn il-politika li mhix jinbiha. Tiġi delegazzjoni mill-Angola u jgħidulna dawn se jagħtuna x-xogħol tat-tiswija tal-vapuri u l-bini tal-vapuri. Jalla jiġri hekk. Imma kemm smajna affarijiet minn dawk. Xi 6-7 xhur ilu kien hemm marret delegazzjoni l-Iran li kif tafu qegħdin fi gwerra mal-Iraq. U daw batulhom qalulhom aħna lest insowwulkom Malta l-vapuri tagħkom anki vapuri tal-gwerra imbasta ma jkunux armati meta jiġu hawn. Jiena ma nafx kemm il-vapur ġie mill-Iran, imma li nafu li min-naħa tal-Iraq qalu daw x'affarijiet huma. Delegazzjoni ġejjina ngħidu nekellmu maħbib u mbagħad imorru għand l-oħrajn li qegħdin gwerra magħhom u jgħidulhom ifubbatu il-vapuri Malta. Propju politika ta' taħwit. Kif inhi politika ta' taħwit? Il-politika kollha barranija, il-politika estera ta' dal-gvern. Aħna il-politika tagħna hija ċara. Aħna rridu ħbiberija ma' kulħadd. Aħna rridu nagħmlu n-negozju ma' kulħadd. Imma l-linja tagħna nafu x'inhi. Ilna li ddeċidejnija. Aħna l-partit li dejjem għedna illi post Malta għandu jkun illi trid tasal biex tkun parti sħiħa mill-Komunità Ewropea kif ħadd pjaċir nisma li awguralna lil Roberto Formigoni illejla hawn ukoll. Biex ikollok l-investimenti irid ikollok stampa tal-pajjiż illi tagħmilek unur. Irid ikollok stampa tal-pajjiż illi mhux tbiegħed lill-investituri imma tiġbidhom lejk. U element essenzjali f'pajjiż li jissejjaħ demokratiku huwa li jkun hemm demokrazija vera. U minn ħares lejn is-sitwazzjoni f'pajjiżna jekk wieħed jaqra d-diskors li għamel il-Prim Ministru nhar il-ġimgħa jew minn sema fuq it-televixin kif smajtu jien il-bieraħ u tarġa' tibda tisma' t-teddejt, tarġa' tibda tisma' t-teddejt u jgħidilhom in-nies quddiemhom bravi talli għaddittu illi jekk jiftħu l-iskejjer fl-ewwel ta' Ottubru kontu sejrin lesti għall-ġlied. Jgħidilhom bravi, kunu lesti meta semma l-inċident ta' Gorla u qal illum Formigoni jista' jitkellem għala lissa għal imbagħad meta tasal l-elezzjoni naraw. Aħna ngħidulu għandu jkollok il-kuraġġ tiddeċidi. Jekk inti trid tisfida d-demokrazija f'Malta, aħna lesti nilqgħu dik l-isfida. Imma ħażin tibqa' nofstriq. Ħażin tibqa' nofstriq. Ħażin mhux biss politikament għalina. Ħażin mhux għalina biss illi ma nserħux rasna li tasal l-elezzjoni sentejn oħra u meta joġbu u ssir elezzjoni verament ħilsa
imma ħażin ukoll għall-interessi nazzjonali ta' pajjiżna. Ħażin għaliex jekk ma jkunx hawn f'pajjiż li suppost demokratiku, id-demokrazija vera, jekk jidher li hemm it-teddid tad-demokrazija vera, allura l-investimenti ma jiġux. Mhux għax ngħidu aħna dan, imma għax hekk id-dinja. Dak huwa r-realizmu. U allura aħna ngħidu jekk illum għandna 10,000 jirreġistraw għax-xogħol, jekk illum għandna 22,000 li kapaċi jaħdmu u mhumiex qed jaħdmu, l-ewwel tort imur fuqhom talli huma kontra r-rieda tal-poplu Malti baqgħu hemm wara l-elezzjoni illi għaddiet. Imma hemm bżonn illi nifhmu l-importanza li nsibu dal-pajjiż tagħna fuq liema linja se nqeduh, x'irridu verament illi f'Malta jiżviluppa. Ftit tal-ġimgħat ilu kien hemm pereżempju artikolu fl-Economist Ingliż, kultant ikun hemm fin-nofs artikolu fit-tul fuq xi pajjiż, u kien hemm artikolu fuq Wales fl-Ingilterra. F'Wales, f'Wales fir-Renju Unit, illi jgħid kemm irnexxielhom daw jatteraw industriji li huma ta' teknoloġija għolja. Kemm industriji Ġappuniżi marru hemm. Għaliex Malta kellna industrija Ġappuniża? Kien hawn xi raġuna li kienet ħaddemmijiet ta' nies u spiċċa talqet. U għalqet għax dak iż-żmien irridu jibdew jipproduċu it-televisions bil-kulur? U aħna l-Maltin dak iż-żmien ma stajniex ikollna t-televisions tal-kulur u daw barpru l-barra. Flok naraw verament x'inhu dak li nistgħu nattiraw għal pajjiżna mbegħdu minn pajjiżna. Kien hawn kif tafu delegazzjoni mill-Ġappun ftit tax-xhur ilu ġew hawn biex jiddiskutu għaliex aħna Alla jbierek bil-kemm ma waqax il-gvern hemm għaliex qed nilhom m'aħniex se nimpurtaw iktar minn għandkom. U daw ġew biex jiddiskutu fuq invit tal-gvern stess. Għamlu ftit sigħat u talqu l-barra. Mhux da li għandu bżonn pajjiżna. Pajjiżna għandu bżonn minn imexxih b'mod li narġgħu nagħtu fiduċja lilna stess l-ewwel nett f'pajjiżna u narġgħu nagħtu fiduċja lill-barranin f'pajjiżna wkoll. Xogħol, il-problema tax-xogħol da għallhom nhar il-ġimgħa għamlu s-sagrifiċċju taraw kif qed insolvuh. U aħna ngħidulu lkom taħdajduh dad-diskors 13-il sena u nofs kemm ilkom fil-gvern li se ġibu x-xogħol għall-pajjiżna u kull darba li l-qgħad żdied u laħaq is-7,000 u 8,000 kull darba r-risposta kienet li toħolqu korp tax-xogħol. Korp tax-xogħol għaż-żgħażagħ Maltin bla xogħol, korp tax-xogħol li ċaħħad lill-ħaddiema żgħażagħ tagħna mid-drittijiet fondamentali tagħhom, id-dritt pereżempju li jkunu fi trade union. Biex verament pajjiżna jieħu ruħhom bżonn ta' din il-bidla. U trid tkun bidla din li twassal biex ikun hawn ix-xogħol f'pajjiżna u twassal ukoll biex ikun hawn il-ġustizzja f'pajjiżna. Illum waħda mill-problemi kbar, problema ta' ġustizzja, problema ta' ġustizzja ma' żgħażagħ tagħna. Numru ta' żgħażagħ kapaċi għandhom il-kwalifiki akademiċi neċessarji iridu jmorru l-università f'pajjiżna u ħallewhom barra. Da' delitt kontra l-poplu Malti. Għandna bżonnhom dawk iż-żgħażagħ illi ħadmu stinkaw u jridu jippreparaw ruħhom biex il-pajjiż jagħtuh il-kontribut tagħhom biex jimxi qudiem. Huwa delitt għalija. Huwa delitt kontra l-poplu Malti għalija. Meta għandna bżonn ta' żgħażagħ preparati, meta għandna bżonn ta' żgħażagħ li jieħdu tagħlim fl-università, għandna żgħażagħ lesti irridu u dal-gvern jalqilhom il-bieb ma' wiċċhom. Meta l-bieraħ fit 8:30 smajt id-diskors tal-Prim Ministru fil-bidunet għal ħaġa tajba ħafna. Kellu qudiemu n-nisa għax kien meeting għan-nisa u qallhom dal-kliem l-ikbar dritt, l-aktar dritt importanti
fid-demokrazija huwa d-dritt tal-vot. U xtaqt nċabċablu fuq it-television u ndur fuqu ngħidlu jekk l-aqwa dritt huwa d-dritt tal-vot, kif tippretendi tkun Prim Ministru mingħajr ebda vot warajk? L-arma tagħna hija l-arma tal-persważjoni. Aħna ħriġna bi-programm politiku fl-aħħar elezzjoni wiegħdna li l-għan ewlieni tal-ħidma tagħna hi illi noħolqu f'pajjiżna l dik li sejjaħnilha soċjetà tad-dialogu. Aħna rridu l-parteċipazzjoni vera ta' kull Malti f'pajjiżna fil-livelli kollha għax dak huwa t-twemmin tagħna. Aħna rridu l-parteċipazzjoni kemm jista' jkun wiesa. Aħna rridu verament illi bl-arma tad-dialogu iktar nippersuadu nies kemm hemm bżonn illi verament il-kol ningħaqdu flimkien biex inneħħu l-firda li hawn bejniedna. Meta nisimgħu diskors kif smajna nhar il-ġimgħa illi jarġa' jitkellem fuq il-klassijiet u l-mibeda l-kem il-kelma ma semmieċ il-firda bejn il-klassijiet u xi ħadd jippretendi li huwa l-paradin tal-ħaddiema. Aħna ngħidulu hawn il-ħaddiema qegħdin, il-ħaddiema qegħdin magħna wkoll, qegħdin magħhom ukoll, da poplu wieħed u ma jistax ikun illi dan il-poplu tagħna ma jistax ikun li dal-poplu tagħna nħalluh jinfired aktar. Il-messaġġ tagħna huwa l-messaġġ li ilu jidwi f'dawn il-gżejjer għal 2000 sena sħaħ. Il-messaġġ tagħna huwa l-messaġġ tal-imħabba, il-messaġġ tagħna huwa l-messaġġ tal-libertà, il-messaġġ tagħna l-messaġġ tal-ġustizzja. Ejja nkomplu naħdmu flimkien il-koll għax-xogħol għal-ġustizzja għal-libertà f'pajjiżna. Grazzi ħafna.